Fis-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Giuseppe Gallia. Llum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' Sant Ignazio ta' Loyola. Nafu kif dan il-bniedem wara li kien ġeferut waqt li kien qiegħed jikkura ruħu fl-isptar biex jgħaddi żmien għax kien qed jaraħ twil wisq iż-żmien ma jagħmel xejn, talabhom xi ktieb x'jaqra. U dan tawh ktieb bil-ħajjiet tal-Qaddisejn u l-Vanġelu. U kien hawnhekk li Sant Ignazio biddel ħajtu, ikkonverta u nafu dak li wettaq li saħansitra waqqaf is-soċjetà tal-Ġiżwiti. Jew għalhekk aħna wkoll illum nitolbu biex il-Vanġelu li nisimgħu ma jkunx għalina biss qisu xi storja, imma tkun kelma li tibdel kontinwament u ssaħħaħ il-ħajja spiritwali tagħna. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, intibat fil-Knisja tiegħek li Sant Ignazio ta' Loyola biex jaħdem għat-tixrid u l-akbar glorja ta' ismek. Għamel li jkollna l-għajnuna tiegħu u inħabirku bħalu fuq l-art ħalli niksbu miegħu il-premju fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-profeta Ġeremija. Fil-bidu tas-saltnat ta' Ġejoħakim bin Ġożija, sultan ta' Ġuda, ġiet lil Ġeremija il-kelma tal-Mulej. Hekk jgħid il-Mulej, mur u oqgħod fil-bitħa tat-tempju tal-Mulej. Kellem lill-bliet kollha ta' Ġuda li jiġu biex iqimu fit-tempju tal-Mulej. Għajdilhom il-kliem kollu li ordnajtlek tgħidilhom, bla ma tħalli kelma waħda biss. Għandhom nejn jisimgħu u jerġgħu lura kull wieħed minnhom minn triqtu l-ħażina. U jiena nindem mill-ħsara li biħsibni nagħmlilhom minħabba il-ħażen ta' għemilhom. Għajdilhom dan jgħid il-Mulej, jekk intom ma tisimgħux minni biex timxu fuq il-liġi tiegħi li tajtkom, jiġifieri biex tisimgħu il-kliem tal-qaddejja tiegħi il-profeti li jien bla qiegħda battilkom, imma li intom ma smajtux minnhom. Jiena nagħmel minn dan it-tempju ħerba bħal silo u lil din il-belt nagħmel minnha wirja ta' saħta għal ġnus kollha tad-dinja. Il-qassisin, il-profeti u l-poplu kollu semgħu lil Ġeremija jgħid dan il-kliem fit-tempju tal-Mulej. Malli Ġeremija temm jgħid kull mal-Mulej kien ordnalu jgħid lill-poplu kollu, il-qassisin u l-profeti u l-poplu kollu qabduh u bdew jgħidu ħaqqu l-mewt. L-għala ħabbart f'isem il-Mulej u għedt li bħal silu għad jiġrilu dan it-tempju u li din il-belt għad issir ħelba bla nies. U l-poplu kollu inġabar madwar Ġeremija fit-tempju tal-Mulej. Il-kelma tal-Mulej. U Alla weġibni fil-kobor ta' tjubitek. U Alla weġibni fil-kobor ta' tjubitek. Dawk li għal xejn joboduni huma iżjed mix-xar ta' rasi. Dawk li bil-gideb jixluni huma b'saħħithom aktar minn għadmi, ġaluni inrod dak li ma sraqx. U Alla weġibni fil-kobor ta' tjubitek. Għax minħabba fik qiegħed nilqa' it-tmaqdir u l-mistħija tisksili wiċċi, sirt barrani għal ħuti
u li tommi ma jarfunix, għax il-ħeġġa għal darek fnietni, it-tajjir ta' min jajar lilek waqa' fuqi. U Alla weġibni fil-kobor ta' tjubitek. Imma jien lilek nitlob mulej, meta joġbok u Alla weġibni fil-kobor ta' tjubitek u skont il-weda ta' salvazzjoni tijek. U Alla weġibni fil-kobor ta' tjubitek. Alleluja, alleluja. Il-kelma tal-mulej tibqa għal dejjem. Dini il-kelma tal-Evanġelju li kien imxandar lilkom. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu mar lejn pajjiżu. Beda jgħallem lin-nies fis-sinagoga tagħhom u huma baqgħu mistaġba hekk li bdew jgħidu mnejn ġieb dan il-għerf u din il-qawwa tal-għaġeb. Dan mhuwiex bien il-mastru daxxa, ommu mhijiex dik li jisimha Marija, uħutu ġagbu Ġuseppi, Xmun u Ġuda, uħutu l-bniet mhumiex kollha magħna. Mnejn ġie dan kollu? U tfixklu minħabba fih. Imma Ġesu għalilhom, ebda profeta ma hu bla ġieħ jekk mhux f'pajjiżu u f'daru stess. U hemmhekk ma għamilx ħafna mirakli minħabba in-nuqqas ta' fidi tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Kemm il-festa tal-appost tal-qaddis tal-lum Sant Ignazju ta' Antiokkja u kif ukoll il-Vanġelu li għadna kemm smajna eżjes juru l-istess ħaġa. Id-differenza hija kif jien nilqa' il-kelma ta' Alla. In-nies ta' Nażaret kien Kristu nnifsu li waslilhom il-kelma. Imma kif qrajna fil-Vanġelu tfixklu. Dik il-kelma ma kienux kapaċi jilqgħuha. Sant Ignazju ta' Antiokkja qara l-Vanġelu u l-Vanġelu ħallih jibdlu. Hekk ukoll il-ħajja tagħna. Jien nista' niġi l-Knisja kuljum u nisma' l-Vanġelu kuljum. Imma dan jista' jservi għalija ta' tfixkil għax ma nilqgħux fil-ħajja tiegħi. Ejjew għalhekk nitolbu l-mulej biex lilna jagħtina l-qawwa li aħna wkoll fil-ħajja tagħna ta' kuljum nilqgħu il-kelma tiegħu u nħalluha tibdilna u ssaħħaħna fih. Inresqu t-talbiet tagħna lill-Missier u nitolbuha l-Knisja biex hija tkompli tkun dak l-istrument li ta' kuljum iwaslilna il-kelma ta' Kristu. Nitolbu. Nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna biex imnebħa u nqawwija mill-Ispirtu Santu huma wkoll bħal Sant Ignazju jarfu jilqgħu il-kelma li titħabbar lilhom. Nitolbu. Nitolbu għal morda tagħna, għal tobba dawk kollha li jduru bihom biex il-mulej jagħtihom l-għajnuna u l-qawwa meħtieġa. Nitolbu. Nitolbuk mulej minn dan is-santwarju għażiż biex permezz ta' Ommok Marija tkompli tbirek u ssaħħaħ il-familji tagħna. Nitolbu. Iskiet inresqu it-talbiet tagħna. Kun magħna mulej u għamel li dak li ma nistgħux niksbu bil-ħila tagħna naqilgħuh minn għandek għal merti ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna. Int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem.
Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ikun joġbok mulej Alla tagħna dawn l-offerti li aħna qegħdin nagħmlulek fit-tifkira ta' Sant'Injazju ta' Loyola biex nitolbuk tqaddisna fil-verità bis-saħħa ta' dawn il-mistieri tas-sema li inti tajtomna bħala għajn ta' kull qdusija bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Bil-ħajja tal-għaġeb tal-qaddisin tiegħek, inti dejjem timla lill-Knisja b'qawwa ġdida u tagħti lilna xhieda sħiħa ta' imħabbtek. Inti tħeġġiġna bl-eżempji sbieħ tagħhom u tilqa' talb li dejjem jagħmlulek għalina ħajseħħ għal kollox il-pjan tiegħek ta' salvazzjoni. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħa l-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi kull darba li nieklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi inħabru il-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario, mal-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqaddsom Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla s-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrej iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jent trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej mis-solix soltat is-saf tiegħek. Żdejt kelma waħda, ruħi tkun fejn. Il-ġisem ta' Kristu. Amen.
Nitolbu. Offrinilek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir, bratta ħajr għal kull ma inta għamilt ma' Sant'Injazzu ta' Loyola. Atina li dan is-sagrifiċċju iwassalna is-sema biex infaħru il-kobor tiegħek għal dejjem. Bi Kristus Siedna. Nidu tlieta Marijiet l-Omna Marija. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.